Sijat walta taħriċ, ħafna xoli bes ara izda lebda ovazzjoni. Al-axar sena, Alessandra u l-kumpanija taħħa spiċċaw jisfnu fis-swali vojta mingħajr ebda udjenza lil-mini paxxu. Hekk kif l-arti performattivi qed jerġgħu jibdew bil-mod madwar l-Ewropa fosthom f'Malta, il-Parlament Ewropew jaraf li l-kultura hija essenzjali għall-edukazzjoni, demokrazija u sens ta' appartenenza. Il-Parlament qed jgħid l-artisti jerġgħu jqumu fuq saqajhom bil-programm Ewropa Kreativa. Ta' 2.5 biljun euro. Il-programm tal-Creative Europe qiegħed biex jissalvagwardja, jiżviluppa u jgħin l-qasam kulturali u kreattiv u d-diversità kulturali u lingwistika li teżisti fl-Unjoni Ewropea. Qegħdin hemmhekk biex nixprunaw kompetittività u nilħqu l-potenzjal tal-organizzazzjonijiet artistiċi, ġifieri dawk fil-qasam kulturali u kreattiv. U il-Creative Europe Desk ħajkun qiegħed jgħin lil-dan is-settur biex ikun jista' ikun jaf aktar dwar x'qed toffri l-Unjoni Ewropea f'dan is-settur. Il-kultura għandha valur, l-arti tagħtina identità, il-medja għandha sem fil-ħajja demokratika. Dawn m'għandhomx ikunu footnote fl-azzjonijiet li jittieħdu fl-irkupru mill-COVID. Dawn il-professjonisti għandu jkollhom bidritt il-kapitlu tagħhom. Għalhekk il-Creative Europe hija aħbar eċċellenti għas-setturi kulturali u kreativi fl-Ewropa. Issa nistgħu nipprovdu fondi sostanzjali għal dawn is-setturi. Bl-akbar budget laqgħad kien hemm għas-setturi kulturali u audiovisivi tal-Unjoni Ewropea, l-Europarlamentari iridu li l-għajnuna tmur għal proġetti li għandhom valur miżjud Ewropew. Il-Parlament irid ukoll li Ewropa Kreattiva jipromuovi it-talent tal-mara u li jsir aktar aċċessibbli għal kulħadd fosthom għal persuni b'diżabilità u dawk li huma soċjalment emarġinati. Il-Creative Europe Desk għaw Malta ħajkun qed jieħu ħsieb biex jipromovi dan il-programm tal-Unjoni Ewropea għal qasam kulturali u kreattiv. L-organizzazzjonijiet dan il-qasam għandhom ħafna fiex jibbenefikaw avviċinawna u kun nistgħu ngħinukom kif tistgħu tittepjaw dawn il-fondi. Jistgħu jibbenefikaw organizzazzjonijiet diversi kemm fil-qasam kulturali u kreattiv u dawk ukoll fil-medja u għandna programm ukoll ta' mobilità għall-artisti individwali. Bil-programm ġdid Ewropa Kreattiva, l-Europarlamentari qed jagħtu attenzjoni partikolari lill-industrija tal-mużika li hija fost l-għar milquta mir-restrizzjonijiet tal-pandemija. U fl-aħħar jiem fis-sessjoni plenarja il-Parlament Ewropew approva fost oħrajn il-programm ġdid Erasmus Plus li huwa tant popolari u sejjaħ ukoll biex ikun hemm programm aħjar ta' tilqim għal-pajjiżi ikkonsidrati foqra. Huwa f'din l-atturi kollha involuta miċ-ċittadini u n-negozji sal-leġislaturi li jiżguraw li fis-suq uniku diġitali l-ġdid il-valuri u l-prinċipji tal-Unjoni Ewropea mhux biss ikunu mħarsa iżda wkoll imsaħħa. Il-protezzjoni tal-konsumatur, il-privatezza tad-data, non-diskriminazzjoni, l-użu trasparenti tat-teknoloġija mhumiex negozjabbli. Aħna u napplikaw l-intelligenza artificiali fis-setturi diversi rridu namlu dan b'mod li nżommu lill-bniedem fiċ-ċentru. Fis-settur ta' trasport qed naraw rivoluzzjoni teknoloġika immexxija mill-AI li tista' tkun ta' benefiċċju għas-soċjetà li twassal għal inqas emissjonijiet, operazzjonijiet kost effiċjenti u toroq aktar sigura. Iktar importanti minn hekk it-teknoloġija tista' tgħinna għal suq ta' mobilità inklusiv, inkluż għall-persuni b'diżabilità. Nagħlaq bil-insejjaħ għall-programmi b'saħħithom li jgħinu lill-SMEs tagħna igawdu jaħżu l-benefiċċji tal-bidla. Il-manipulazzjoni u prattiċi diskriminatorji mmirati lejn nies minħabba l-età, is-sess, ir-reliġjon, l-orjentazzjoni sesswali tagħhom, il-kulur tal-ġilda tagħhom jew sempliċement minħabba l-fatt li daw ġew identifikati permezz ta' algoritmi bħala insikuri, bħala vulnerabbli, bla kulu, bla valuri. M'għandhomx qatt ikunu permessi. Kumpaniji kbar bħal Facebook u YouTube ġew attakkati fuq prattiċi bħal dawn għal aktar minn darba. Għal dan il-għan fl-Ewropa hemm bżonn u huwa meħtieġ qafas regolatorju etiku li jiffoka fuq il-bniedem, ibbażat fuq ir-riskju
u li jibqa' validu għall-futur u jirrispetta bis-sħiħ id-drittijiet fundamentali taċ-ċittadini tagħna.